ħaġa li laqtitni mill-Papa Franġisku jrid jaqqat ir-reliġjonijiet speċjalment dik Kristjana. Minnix up to date fuq l-affarijiet tal-Papa bħalissa. Yeah, I think he has been bringing a bigger focus onto the poor and our responsibility to them, trying to encourage us to be more joyful about the message of the gospel. Narek il-verità ma tantx insegwi. Ideja. Li aħna pala zazuħ iktar ninvolvu ruħna fl-affarijiet li għandhom xaqsmu ma' reliġjon. Ġast kemm tgħid isma' qed nisma' mmexxi l-fidi jew anki qed tipprattika l-fidi. Papa Franġisku qed jipproponilna ħafna affarijiet nistgħu nagħmlu fosthom li nsemmaw leħinna u qalilna li jekk aħna ma nsemmawx leħinna il-ġebel stess jibda jgħid. Qed jgħidilna wkoll biex ma nkunux żgħażagħ medjokri, nkunu żgħażagħ li nilħqu l-potenzjal tagħna u nużaw it-talenti biex nagħtu glorja lil Alla. U apparti minn hekk gawdet et eżultati qed isejħilna biex inkunu qaddisin fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Is-Sinodu tal-Isfijiet ġie konkluż iżda din il-mixja li bdiet mhijiex se tieqaf hawn. Il-Knisja stess qiegħda tpoġġilna żgħażagħ fiċ-ċentru tal-ħidma tagħha biex anki jissir aktar żagħżugħa. Il-Knisja se tkompli tisma' lilna żgħażagħ u tixtieq l-enerġija tagħna biex nagħtu xhieda ta' dak li aħna rċivejna. Malta Catholic Youth Network fit-23 ta' Marzu 2019 ħadd tkun qed torganizza attività bl-isem Boost. Fiha din l-attività ħankun qed naraw il-missjoni tagħna żgħażagħ fil-Knisja. Ħatkun miftuħa żgħażagħ kollha u anke għal youth leaders. Apparti minn hekk, id-dokument finali tas-Sinodu tistgħu issibuh online fuq mcyn.org kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Jekk fil-grupp tagħkom qed tiddiskutu dan id-dokument, jew forsi għandkom xi mistoqsijiet fuqu, tistgħu tibatulna fuq youths@maltadiocese.org jew billi tħallu kumment taħt dan il-video.